Fl-aħħar sigħat fiequ 30 persuna oħra mill-coronavirus u feġġew 27 każ minn fost 1883 test. Dan ifisser li 98.6% tat-testijiet li saru ġew negattivi, filwaqt li kienu biss 1.4% li ġew pożittivi. Sa issa fiċ-ċentru tal-ittestjar f'pajjiżna saru aktar minn 842,000 test. Mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw 264,658 doża. Minnhom 80,661 persuna ħadu t-tieni doża. Intant fl-aħħar 24 siegħa mietu żewġ anzjani ta' 67 sena li kienu pożittivi għal COVID-19. Dan intqal mis-Suprendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, waqt l-aġġornament ta' kull nhar ta' ġimgħa dwar l-aħħar żviluppi dwar l-imxija. Il-Professur Charmaine Gauci qalet kif kien hemm 15,000 persuna li għandhom il-fuq minn 50 sena li applikaw u rċivew l-istedina sabiex jitlaqmu. Hija qalet kif dawk li għandhom 60 sena kollha suppost irċivew l-istedina sabiex jitlaqmu u appellat lil dawk li ma baqgħu ma rċivewx l-invit u għandhom il-fuq minn 60 sena sabiex iċemplu fuq in-numru 145. Fl-ewwel ġimgħa miltu nfetħu l-iskejjel, il-Professur Gauci qalet li ma kien hemm l-ebda grupp li ħareġ pożittiv mill-istituzzjonijiet edukattivi. Meta mistoqsija minn One News dwar dawk il-ftit li tlaqmu u laqtu l-virus, il-Professur Charmaine Gauci qalet hekk. Kemm huma jekk kienu esposti għal dan il-virus ukoll ma jkunux qed jinfettaw lilhom infushom. Infatti, il-ftit każijiet li kellna, ġifieri li qegħdin naraw li bl-ewwel doża biss kellna 0.9% ta' persuni li wara ħadu il-vaccine b'doża waħda reġgħu ġew pożittivi, però jekk tħares lejn dawn, il-maġġor parti tagħhom kienu bla sintomi. Is-Suprendent tas-Saħħa Pubblika qalet kif fid-djar tal-anzjani qed jibqgħu jsiru t-testijiet tal-virus u nstabu biss 3 każijiet. Spjegat kif dawn l-anzjani ma kellhomx bżonn għalfejn jiddaħħlu l-isptar minħabba li kellhom sintomi ħfief. Il-Professur Gauci qalet kif permezz tal-programm tal-vaċċinazzjoni l-imwiet tal-persuni li jkunu pożittivi għal COVID-19 qed jonqsu. Hija tenniet l-appell biex in-nies jitlaqmu. Kull persuna ukoll għandu jkun qed jiġi fil-qudiem meta nibatulkom l-invit biex nistgħu intom tieħdu t-tilqima. Nafu kemm din it-tilqima qiegħda tippreveni minn imwiet ta' persuni u kemm persuni li jkollhom ukoll bżonn jidħlu l-isptar. L-evidenza hija ċara anke Malta fejn in-numri tagħna huma żgħar diġà qegħdin naraw l-impatt. Jekk tħares lejn pajjiżi oħrajn diġà qegħdin jaraw impatt ukoll minħabba tilqim. Waqt dan l-aġġornament, is-Suprendent tas-Saħħa Pubblika ħabbret li l-epp li biha tkun taf li jkollok xi ħadd viċin tiegħek li jkun pożittiv għall-virus se tkun qed taħdem fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan sabiex matul is-sajf tiffaċilita s-safar taċ-ċittadini kollha.